Sinjuri, nselmilkom nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm tagħna Tirum, grazzi ħafna tal-li għal darbohra għażiltu illi tqattaw dan il-ħin li ġej fil-kumpanija tiegħi u tal-mistiednin tiegħi. Fadlinna sal-ħin ta' 6:10 jien minix waħdi hawnhekk ovvjament ma nkunx nista' inwassal dan il-programm mingħajr il-kru kollu illum taħt id-direzzjoni ta' Keith Mizzi. Nixtieq ngħid grazzi partikolari lil kamera person li qiegħed miegħi fuq ix-xellu killu innuża ngħidlu jien innowil għax marġabli kafe illi kelli bżonnu qabel nibda. Grazzi ħafna Nuża. Okay. Mela. Nilqgħu bi pjaċir bid-daħqa bħas-soltu lil Matejus Grasso. U ħafna jisaqsuni jgħiduli ma Grasso mbagħad nixef ewda. Mux daqsek niexef ta' forse l-kamera? Niexef. U le, mux daqsek niexef. Imma daku kun jom. Jien biex nċajta najdilom illi inti tista' teħles mis xaħami ma nista' teħles minnu għattu, għax il-kunjom hemm ħajibqa. Il-kunjom, ma? Laħwax differenza, jkollok il-kunjom bisu ma jkollokx il-xaħam ġismek. Ma xaħam tija hemm ħajibqa, ġifieri, insomma. Mela, Matejus, illum se nitkellmu fuq. Għax inti biex tasal għal xi ħaġa jrid ikollok ambizzjoni. Sewa. F'kwalunkwa ħaġa fil-ħajja, mhux biss fil-pis u fil-figura tiegħek, u tittamel sagrifiċċju bħalma tittamel sagrifiċċju f'kollox. Kellimna ftit dwar dan u kif se naslu għalihom dawn. Rosit. Mela, Luis, hemm differenza kbira bejn tagħmel sagrifiċċju u li jkollok ambizzjoni. Fil-ma sens, jistgħu jkollok ftit mit-tnejn. Però hemm min jara l-mod tal-kelma ħanaqbad ma' suġġetti għaj it-terf ta' xaħam bħala sagrifiċċju. Mela, dan huwa żmien ir-Randan, każ eċċellenti, isma' ħanamel sagrifiċċju ma nikolx ħelu ix-xejxejn naqqas iż-żaq. Mela, inti qed tgħidilna ħaniċċaħħad minn xi ħaġa tajjeb biex jiena nara ċertu riżultat. Illi fil-ħsieb huwa tajjeb. Issa normalment qisu dan il-każ jaħdem għax inti waqt li qed tagħmel is-sagrifiċċju b'rispett lejn reliġjon, pereżempju, bħala qisu side effect pożittiv, inti qed tonqos, ma dak huwa tajjeb. Imma ejja ninsew li huwa r-Randan. Ejja ngħidilna ħanagħmel sagrifiċċju ma nikolx pizza, ma nikolx ħaġin, ma nikolx ħobs. Il-moħħ, Luis, tantu kbir, u kif dejjem nitkellmu jiena u inti kollox jiġi mill-moħħ, illi meta inti ħatajdlu ħadd naqqaslu xi ħaġa, aktar x'ħajaħdem kontrik. Għara kemmi tajba. Iġifieri, anke meta aħna ħanajdulu isma' jiena rrid innaqqas mix-xaħam, normalment il-kelma tnaqqas, tneħħi, titlef, diġà hija xi ħaġa li moħħok mhux ħajjajnek tagħmilha. Hija xi ħaġa negattiva kif inħarsu lejha aħna. Eżatt. Għalkemm hija pożittiva. Ekku, imma dan lobb il-kliem kif inti tilab bi kliemek ma' moħħok stess, ħajħol u jorbot ħafna affarijiet. Mela, xi suġġerixxu, Luis? Ħanibda mill-ewwel ħaġa li semmejna, is-sagrifiċċju. Illi inti flok ma tgħidina ħanagħmel sagrifiċċju ma nieħux pizza, tajtina minn flok pizza, pereżempju, ħanieħu frott biex mhux nitlef ix-xaħam, biex inġib ġisem isbaħ, biex nilbes size 16 flok size 18, biex ikolli ħibs aktar iffurmati, biex ikolli żaq ċatta. Mela x'ina ngħid? Mhux biex inneħħi ż-żaq, inneħħi l-ħibs, biex inneħħi l-gluten. Hija iżjed ulterjuri l-isfond. Iżjed ulterjuri u kif qed titkellem ma' moħħok qed tajnu biex hu jkun iktar ambizzjuż u eċitat biex qisu jagħmilha. Ġifieri jiena jista' jkun li ngħidlek isma' Luis, illum inti ħajkollok toqgħod bil-qiegħda hemmhekk għandek 4 sigħat tippreżenta tal-programm. Kif ħadd toħodha tgħid il-madoffi taħnejna? Daqsu bil-fors isu ħajja u mewt. Kieku ngħidlek Luis, inti għandek il-programm tiru millum, ħajkun hawn kameramen li anke qabel ma jibda l-programm ikun atmosfera sabiħa, isegwuk ħafna telespettaturi u tieħu gost tippreżentah. Hemm il-mod u l-mod. L-istess ħaġa eżatt qed ngħidu ta'. Imma kif tippreżenta lil moħħok. U ħafna nies jidħlu għal dan il-vjaġġ illi jiffurmaw, illi jġibu ħajja aħjar, jġibu saħħa aħjar, ġisem isbaħ, billi jibdew jitkellmu negattiv mill-ewwel. Ħanibda d-dieta ta'. L-Ingliżi jgħidu anke l-ewwel tliet ta' diet, die, iżek ħadd mowt. Ħanibda d-dieta, ħanneħħi x-xaħam.
diġà hija xi ħaġa illi kważi anke huma jgħiduha ħataqtalek qalbek. Mela kemm ikun aħjar u kemm huwa aktar b'saħħtu u appruvat illi inti flok ma tgħidx ħadd titlef titkellem u tagħmel l-ambizzjoni fuq ħadd akkwista. Mela pereżempju tajt jiena ħanagħmel dak l-exercise biex ikolli aktar nifs, biex nitla' taraġġ u nħossni iktar enerġetika, biex jiena pereżempju jkolli ħafna iktar saħħa nilab ma' tfal għax għadhom żgħar jew ma' tfal, biex nerġa' nilbes dak ir-ruxma ta' ħwejjeġ li għandi fil-gwardarobba, biex meta mmur għand it-tabib jgħidli prosit. Louise, ħanużalek eżempju, kollox clear għandek Alla jbierek. Prosit Louise, ma fetwatekx. Il-change of life ma fetwakxek, ma fetwakxek. Dejjem il-pozittiv. Għax il-moħħ meta tkun xi ħaġa pożittiva, ħajjejna dejjem. Ġifieri. Ġifieri għax inti semmejt il-change of life u ġifieri l-eżerċizzju jaffettwa kollox fil-ħajja. Bil-kbir. Mela anka tara eżempju ħafna nisa illi għaddu mit-change of life, tgħidli fil-maġġoranza narhom jitqawew vera, però kemm hawn eżempji ta' nisa jiftnefu wkoll għax hemm bidliet fil-hormones, ikun hemm pereżempju anka bidliet fil-ġisem stess, apparti fil-hormones ġifieri minn ġewwa ma nkafx naraw tajjeb fil-fiżika. Imma it-tajba qiegħda hawnhekk illi mhix il-menopawża l-problema, mhijiex laqqas l-età l-problema, għax hawn ħafna anka nisa wara l-menopawża u ta' ċertu età illi mhux biss jidhru vera tajjeb imma li saħħithom hija vera tajba wkoll. Jiġifieri dik tallimna li m'hemmx il-fattur tal-menopawża li huwa l-problema imma huwa x'tagħmel jew x'ma tagħmilx. Min bil-menopawża tgħidu issa jiena dak li jiena u ma jiċċaqlaqx il-ħin kollu bil-qiegħda għas-saħħa tal-argument naqbdu l-vizzju tal-ikel, tajjeb niftħu l-kabord dejjem ġejjin u sejrin, all right, eċċetera, hemmhekk ovvjament ir-riżultat ħajkun flop. Ok, ħana millek mistoqsija illi jiena naħseb illi ħafna jkunu qegħdin jistaqsu. Hemm min jiekol, hemm min għaddej minn menopawża, hemm min jiekol ħafna u dan fih ma jidirx. U mbagħad hemm min jiekol ftit u jintefaħ u jikber. U forsi dik li na titfana lura u jien ngħid Marelli Mateus jiekol dak li kell kollu, ma jagħmilx eżerċizzju u qisu aringa. Brava. U jien ma nieħu xejn. Nieħu biċċa ħobż u nintefaħ. Għaliex? Tajjeb wis, mela, ħanibdew minn pass lura. Mhux ċessarjament dak li naraw minn barra huwa riżultat ta' xejn minn ġewwa u nisħajjal minni qed jarana jgħid jiena għall-bżonn kuntenta li jsib li xaħam madwar il-fwiet, madwar l-organi, laqwa li ma nidirx imbaċċa. Però ejja nitilqu mis-saħħa kif jidher bniedem minn barra mhux bil-forsi riżultat ta' ġewwa. Jiġifieri hemm minnu normal weight u għandu l-kolesterol u għandu problemi oħra, ġifieri ma niġġudikawx biss minn barra number one. Imma nifhem għax ir-raġunament ta' ħafna nies ikun jiena nixtieq li minn barra ngħider sew. Mhux sew dik il-persuna tikoll aktar minni u għandha figura aħjar u nifhem. U jiena ħobb inġib dal-eżempju illi pereżempju ħana uża żewġ minn nies illi kważi jafhom kulħadd, Beyoncé u Victoria Beckham. Apposta nużhom għax it-tnejn huma nisa u t-tnejn popolari u safejna fi t-tnejn Amerikani, sakemm Victoria Beckham mhux Ingliża. Ingliża Victoria Beckham skużawni. Anyway, mela, kieku t-tnejn li huma. Ma tagħmilx differenza. U iwa, eżatt, l-istess lingwa. Ma tuħux l-English breakfast forsi. Anyway, mela, jekk it-tnejn li huma jagħmlu l-istess tip ta' training, jagħmlu l-istess tip ta' dieta. Hija l-body tagħhom. Hija l-body tagħhom. Dik kollha. Bħal pereżempju, x'inhu ċ-ċans illi inti. Imma minuta. ħanamil dal-punt. Ek joġbok? Ok, per eżempju, J-Lo, Jennifer Lopez, mibruma għanda l-barma, imma m'għandix xaħam. Victoria Beckham hija mibruma inqas għandha figura inqas minn ta' J-Lo. Il-problema li inti meta jkollok xaħam, meta inti għandek iċ-ċellulite, meta inti għandek il-figura li mhijiex f'posta. Naqblu, ara. Speċjalment fejtlu n-nisa, Louise. Xina ma d-dejjaqnix J-Lo li mibruma? Assolutament. Għaxina mibruma sabiħa. Ma d-dejjaqas l-irġil li jarawa biex. U laqqas xej. Iġviri naħseb li għanda figura mill-izbaħ għal-kemmija mibruma, ma tkun mibruma mod u tkun imxaħma motin. Għara kemmi tajba, Louise. In-nisa speċjalment għandhom żewġ forum prinċipali. Dak li jgħidulu apple shape, iġifiri l-maġġoranza tax xaħam jitrabba jew jinżamm madwar il-bastu madwar iż-żaq, u dak li jgħidulu pear shape, fejn il-maġġoranza tax xaħam bħal lanġasa jitrabba aktar lej l-isfel. Lej l-isfel. Issa,
Dak il-forma ma jiddettax inti kemm tkun mibruma jew le. Li jiddettaw fejn l-aktar li jinġema dak ix-xaħam. Mela pereżempju, jekk Jennifer Lopez għandha il-forum ta' saqqajja u tal-patata iffurmati, Jennifer Lopez xorta hija lanġasa, forma ta' pear shape, imma id-differenza hija kif qed tajt inti illi hemmhekk li għandha huwa l-aktar muscles. Għaliex għax titrenja. Għandha l-muskoli b'saħħitha. Saħħithom għax tisfen, tiċċaqlaq, tagħmel it-training, etc. Allura mhijiex. M'għandix flabiness. Diki. Inti m'għandekx kundanna, mhux problema u biha nagħlaq. M'għandekx kundanna li ma li titwielet inti ma tistax ikollok forma, iva hemm kundizzjonijiet mediċi li mhux se jgħinu u hemm forom li mhux se jgħinu, imma l-aktar li jgħod huwa inti x'tiekol, inti kemm tiċċaqlaq, inti x'ma tikolx, inti kemm ma tiċċaqlaq. U m'hemmx bżonn għal dan għax aħna nġibu eżempju b'Jennifer Lopez. Mhux hekk. U illi ma tkunx Jennifer Lopez, ġifieri hawn Maltin hawn nisa illi ta' età kbira għandhom figura tajba. Ġifieri għax jgħidu għax jkun hemm min qed jismana jgħid mela jien Jennifer Lopez jew mela jiena Victoria Beckham. Fuq dan il-ħsieb, Luis, hemm min jgħidlek isma' imma jiena m'għandix coach kif għandha Jennifer Lopez, il-coach jgħinha titrenja. Tajjeb, mhux jagħmlilha x-xogħlu. Ġifieri x'nagħmlu aħna personali li jgħod. Matejs ħajkonna niqfuha. Mhux problema, grazzi dejjem. Interessanti immens, mela aħna kelli bżonn sal-ġimgħa d-dieħla niġi bħal Jennifer Lopez. Le, tagħmel targets.